l-Oppożizzjoni qiegħda tistenna l-ewwel nett illi il-Ministru jerfa' ir-responsabbiltà politika ta' ksur ċar tal-Kostituzzjoni. U nirrepeti li l-ksur ċar tal-Kostituzzjoni jirriżulta mill-fatt illi dawn iż-żewġ nomini sal-lum għadhom mhumiex maġistrati. Li kieku ma kienx hemm ksur tal-Kostituzzjoni, kieku l-Gvern kien jibqa' għaddej. Daqshekk għandha raġun l-Oppożizzjoni. It-tieni, l-Oppożizzjoni qiegħda tinsisti illi la darba n-nomina ta' Caroline Farrugia Frendo ukoll hija invalida sal-lum, ukoll tmur kontra l-Kostituzzjoni sal-lum, allura anki dik għandha tiġi irtirata. L-Oppożizzjoni qiegħda tinsisti illi il-Gvern għandu, Sur President, ibiddel wara din il-kontroversja b'effett immedjat il-mod ta' kif jinħatru il-membri tal-ġudikatura u tiddaħħal sistema ġdida. Sistema li wara kollox il-Gvern diġà aċċetta, saret lilu, il-Gvern diġà qabel magħha u l-Oppożizzjoni qiegħda toffri il-kunsens tagħha sabiex tinbidel is-sistema. Qegħdin ngħidu wkoll illi bħala Oppożizzjoni jekk hemm il-darba minn kif ta' indikazzjoni l-Ministru tal-Ġustizzja llejla, jekk hemm il-darba l-Gvern m'għandux ħsieb jieħu dawn id-deċiżjonijiet mill-ewwel minnu fih u bis-serjetà, allura ser tkun l-Oppożizzjoni illi din il-ġimgħa stess tippreżenta Private Members Bill bil-proposta illi tinbidel b'effett minnu fih is-sistema ta' kif jinħattru l-membri tal-ġudikatura u sabiex jiġu inkorporati minnu fih il-proposti, ir-rakkomandazzjonijiet illi saru fil-Kummissjoni Bonello.